Wara 12-il sena se tkun qed terġa' tittella wirja kollettiva tal-arti bl-isem ta' Rozzarti. Din l-eżibizzjoni li ssir fl-okkażjoni tal-Indipendenza ta' Malta tiġbor diversi biċċiet artistiċi li jinkludu pittura, ċeramika, skultura tal-injam, lavur u fotografija. Stefan Karwana, l-kuratur tal-wirja, spjega ma' Net News kif il-wirja li se tkun qed tittella f'dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista id-dissir bilan li jintwerew l-interpretazzjonijiet kreattivi, kemm ta' artisti lokali kif ukoll internazzjonali. Dan hekk kif ġew ispirati mill-kultura Maltija. Din inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista fejn qegħdin nistiednu fi spazju wieħed diversi artisti biex jesibixxu x-xogħlijiet tagħhom. Madana kollu din il-wirja li tiġbor ix-xogħol ta' kważi 70 artist se tkun qed tinkludi wkoll kollezzjonijiet privati ta' arti fost l-oħrajn. Wieħed mill-membri tal-bord ta' Rozzarti Richard Muscat li wkollu l-President tal-Fondazzjoni Fortunato Enrico Mizzi semma l-importanza tal-artisti fiħdan din il-wirja. Il-numru kbir ta' artisti jaħdmu bil-kuluri, se jġibunna ħafna kuluri, se jġibunna ħafna skizzi, dizinji, operi lesti, ċoħe minn kull xorta, biex n-nies ikunu jistgħu jammiraw, jinteressaw ruħhom, jistaqsu, jikkurjożixxu, imma speċjalment jammiraw dawn l-artisti. Intant fil-ġimgħat li ġejjin meta se tkun miftuħa l-eżibizzjoni se jsiru żewġ preżentazzjonijiet. Fis-16 ta' Settembru fil-Gallerija tal-Iskultura ta' Emilia St. George fil-Belt Valletta u fit-23 ta' Settembru b'eżibizzjoni tal-arti tal-artist Gero Urso. B'Emilia tappella lil kull persuna biex iżur l-eżibizzjoni tal-arti. Find it always very interesting, and mixed exhibitions are fascinating because you have so many different artists showing what they do, and you always learning something. I mean, and being stimulated, and even if it makes you angry, that's good too. Il-wirja se tkun qed tinfetaħ għall-pubbliku fil-15 ta' Settembru u tibqa' miftuħa sal-1 Ottubru li ġej.